Hija xi ħaġa li tuħ gost tagħmel? Li toħroġ qudiem l-udjenza? Onur kbira li Ġifieri jiena kelli xi ngħid ma' nies li ġieli ħadmu miegħi fuq il-park għax joħorġu jgħidu f'Fanna Show. Tipo jiena meta jkolli show sallum il-ġurnata tajjeb eluf ma jgħid mijiet għamil show dajna naħseb mhux naħseb żgur mijiet teluf ġew jarawna lilna. Nibda ngħid bħalissa daw in-nies qed jinħaslu, qed iwasslu tfal għand in-nanna. Qed jitilqu mid-dar jmorru fit-traffic jipparkjaw jiġu hawnhekk biex ħallsu l-flus. Ara x'onur biex ħallsu l-flus. Ġifi daw setgħu jmorru jaraw film għax hemm Brad Pitt fih. Tifhem? Imma daw ħallsu l-flus biex ipoġġu bil-qiegħda u jiġu jaraw lili fuq il-park. X'unur iktar minn da? Tipo laqqas tajt it's a free gig, daw ħallsu l-flus, good money. U l-lum il-ġurnata iktar il-ħin naħseb milli l-flus. Kollox. Sagrifiċċju li kif qed tajt. Kollox, tipo tipprepara tagħmel l-arranġamenti man-nanna biex jiġu tfal. Mhux ċajta wis probabbli mbagħad ħanoħroġ ngħidu isma' ħajqordu għandek ħalli mbagħad nibqgħu ħerġin għax mbagħad wara jibqgħu jitkellmu jibdew illallu man. It's such an honor li tkun fuq palk u kif toħroġ fuq il-palk għandek ma ġifieri gratitudni kbira għandek inti għal ma jistax ma jkun. Kull darba jkollok show. U eċitament? L-eċitament ikun fl-ewwel show jiena. Biex nara jekk ħajaħdimx. U jiena eblaħ taf dawn l-affarijiet. Jien nibda ngħid in-nies il-crew hemm nies sold out men ma ġew waslu. Madonna għandna nies faċċaw jew darelhom fl-aħħar. Jon kellha ġieli eżempju kollok xi sitta ma ġewx. Madonna x'ġara, iċċekkja jekk beħħinhom kun naf li beħħinhom kieku ma naraqiex in-ngħid. X'ġaralhom? Isma' jekk hemm sitta fuq quddiem niqsin, ġib xi ħadd minn wara ħalli jimlew is-sitta ta' quddiem biex ma narahom. Jkollok l-adrenalina għall-ewwel darba. Le, l-adrenalina kollok dejjem. Dejjem ikollok. Imma l-eċitament dik li taħra taħtek kind of fuq il-park mhux vera taħtek. Tkun għall-ewwel wieħed għax ma tkunx ċert ikkux ħajaħdem. Mela tlaqna.